Id-deterjorazzjoni tal-blat madwar il-kosta Maltija żgur li mhux fenomenu ġdid, iżda issa jista' jkun li qed jaqbad rata aktar maġla. Il-President tal-Kamra tal-Ġeologi, Dr. Peter Gatt, spjega li dan qed iseħħ minħabba tibdil fil-klima. Waħda mill-fatturi li qiegħda wkoll twassal biex jiżdied il-tifrik tal-kosta hija li l-baħar, il-livell tal-baħar qed jogħla. Anki qed ikollna żjed maltempati wkoll. Dan il-proċess ma jsirx kullum kien bl-istess mod minħabba li l-blat huwa differenti u saħansitra jvarja anki minn post tal ieħor fin-naħa t'isfel ta' Malta. L-iktar proċess maġġel huwa dak fil-blat ta' Xlokk, bħal dak fil-bajja ta' San Tumas. Hemmhekk għandna blat dajjef ħafna. Jagħmel parti mill dak li jissejjaħ Middle u Upper Globigerina li hija blat dajfa ħafna, infatti laqas tintuża l-bini dika. Sitwazzjoni għal kollox differenti ftit il-bot fl-irdum ta' Arħasan. Hemmhekk il-baħar jiekol taħt il-blat li jkun diġà mxaqqa jiċċedi f'blokki kbar ħafna. U hemmhekk jista' jkun hemm ukoll sitwazzjoni katastrofika, ġifieri jaqgħu blokki kbar ħafna ta' blat. Ftit iktar lejn il-beach ukoll blat differenti f'Farlapsi fejn it-tifrik snin ilu ifforma d-daħla u l-erien. Hemmhekk hemm dak li jgħidulhom il-folds, il-falji, ġifieri hemmhekk il-blat ixxaqqa u niżel. Fejn hemm dan il-xquq, il-blat huwa dajjef ħafna. Minkejja li l-awtoritajiet għalqu partijiet minn din il-bajja uħud xorta waħda qed jibqgħu jissograw. Fi żjara fuq il-post, TVM News seta' josserva għadd ta' persuni jgħaddu minn ġol il-qoħ biex joqogħdu għad-del tal-blat li jista' jċedi minn ħin għal ieħor. Mistoqsi jekk il-pubbliku li jżur il-bajjiet jista' x'jinduna jekk il-blat ikunx qed iċedi, Dr. Gatt qal li dan huwa diffiċli. Din trid ikun hemm monitoring minn esperti minn geology, monitoring kontinwu li jrid jsir. Issa f'ċertu każi qiegħed jsir f'ċertu postijiet, però trid fil-verità aġenzija nazzjonali biex tagħmel monitoraġġ. Dr. Gatt ibassar li fis-snin li ġejjin se naraw tibdil sostanzjali f'ċertu nħawi tal-kosta Maltija. Sa dan it-tant fi stqarrija, l-Assoċjazzjoni tar-Ramblers sejħet lill-awtoritajiet biex jerġgħu jiftħu parti mill-aċċess għal fomm ir-riħ li ngħalaq wara li waqa' l-blat. Minn barra li qalet li l-ostaklu minnu nnifsu qed joħloq periklu għal dawk li jaqbżu minn fuqu, laqda spjegat li l-kollass seħħ fil-bajja l-kbira u m'għandux ikun milqut ukoll l-aċċess għal bajja taċ-Ċakk.